l-iktar ħaġa bażika li tinkwetani u jien nagħlem l-Università li 30 sena u nitkellem mal-istudenti u l-bżonnijiet tagħhom Interessanti. nitkellem barra nkellem it-tfal tiegħi stess. Waħda mill-iktar ħaġa li tinkwetani huwa d-dar. Kulħadd irid jibni familja, kulħadd ixi dar. Dar żmien tixxi gabuba li għandek 300,000, 400,000. Għadhom irdu jibnu dar, jibnu familja, skużani. Għat għandhom hekk din Naħseb il-kelba. li jibdaw nix-xewqa li jkollok partner wieħed li tibqa' miegħu u tibni tfal u għandek ċerta sigurtà u tobni flimkien naħseb kulħadd jixtieqha. Sewa. Iġifieri xewqa hemmhekk għadha. Imma tant tiġi berdin eżempju ta' finti bħala tixxi dar 400,000. Għandek 20 sena 30 sena loan biex tħallasha. Mhux hekk. Tiġi berdin wis li aħjar tpoġġi ma' xi ħadd mur one night stand tagħmel weekend ġo hotel iktar komdu l-weekend ta' warpur ma' xi ħadd ieħor. Ngħidu li għandek raġun fuq għadej, li speċa l-inċentiv kollu huwa li ikollok minn daw it-tip ta' relazzjonijiet informali. Tara xi konsekwenza anti fuq is-soċjetà li iktar nies qed jażlu li jaqbdu din it-tip ta' relazzjoni. Għara, jekk soċjetà mhux ibbażata fuq ċertu fondazzjonijiet li huma kemm morali, kemm reliġjużi, kemm se joħolqu l-kaos, kulħadd ħajġi selfish. Kulħadd ħajġi din li sejħu la chewing gum relationship din ħaġa vvintajta jinġa moħħi. Ejja li dak li jkunu żajtek, bżaqtek, armejtek u ġibtu ħaġa ġdida x'iktar konvenjenti, iktar komda. Sewa. Jekk kulħadd qed juża kulħadd ieħor, ħadd m'għandu dan l-element ta' sakrifiċċju fuq xiex ħadd imbena l-pajjiż. Kulħadd ħajġi jitmellaħ mill-partner, kulħadd ħajġi jitmellaħ mix-xogħol, kulħadd ħajġi jitmellaħ mill-pajjiż, kulħadd ħajġi jitmellaħ li jħallas it-taxxa. Għax imbagħad jekk ħadd iġi hekk jiena x'għandi nħallas it-taxxa. Jiena x'għandi mur ix-xogħol, jiena x'm'għandix niskarta, jiena x'm'għandi nħallas il-kontijiet tiegħi, jiena x'għandi mort ħotel ma naqbax nitlaq barra ma nħallsux, jiena x'għandi mort nikol barra u ħallastu. Jekk tibda sejra hekk, hemmhekk ħammorru digress ta' vera li kulħadd ħadd iġi fi stat kriminali. Soċjetà hija hemmhekk fejn inti għandek ċertu regoli u inti qed tgħix harmonization ma' dak li jkun u dak li jkun qed tgħinu biex jgħinek lura jien iktar soċjetà toġobni. Bħala biologu, xjentist, tħoss ġifieri li l-familja hija l-aqwa formazzjoni naturali biex fuqha tissejjes is-soċjetà? Ħara bħala saħħa mentali meta jkollok familja soda u din hija ħaġa scientifica privata, bħal meta jkollok inqas affarijiet ta' crime u iktar ikollok familja soda u iktar ikollok mart mentali. U kif qed naraw, alright, kulħadd komdu, I deserve a better partner, kulħadd jiġri l-emmulaw, imma l-problemi fit-tfal, ADHD, dyslexic, violenza, kriminalità, drogi, alkohol, darba mit-studju fuq studenti tal-medicina l-isptar għaw l-università, fej ħafna minnhom istanaw l-aħjar studenti li qed ngħidu medicina u kienet tal-pharmacy. Ħafna minnhom provaw xi tip ta' droga. Kważi kollha kellhom xi partner 2, 3, 4, alkohol huwa regolari. Kien hemm minnhom ikoll meta saqsejt percentaġġ kważi xi 5% jekk huma qatt xi noħsib ta' suwiċidju. U minn dawna kien hemm percentaġġ għoli. Mela tlaqna.